L-istituzzjonijiet tal-pajjiż taw risposta u qed iwasslu għar-riżultati. Hekk saħaq il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu u stqarr li fil-waqt li ħadd ieħor attakka lill-istess istituzzjonijiet kontinwament u investa ħinu sabiex jiddefendihom. U tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tiegħu li jiffirma ittra li permezz tagħha garantixxa li jekk ikun hemm biżżejjed provi jagħti l-parir lill-President biex joħroġ il-maħfra presidenzjali lis suspettat middleman fil-każ tal-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Stqarr li jagħmel dan għaliex għandu parir u jemmen li dan huwa l-aħjar mod ta' kif jitmexxew l-affarijiet. Il-Prim Ministru kompla jgħid kif din il-ġimgħa ħass li għandu jinforma lill-poplu dwar dak li qiegħed jiġri sabiex ma jitħallix flama. Huwa fakkar kif lura fi żmien fil-każ tat-tixħim tal-imħalfin kien il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien li jagħmel konferenzi tal-aħbarijiet fejn kien ta' dettalji kollha dwar l-operazzjoni ta' servizzi ta' sigurtà li waslet biex kien inkixef dak il-każ, dan fil-waqt li stqarr kif l-oppożizzjoni mhux konsistenti f'dan ir-rigward. Kellna lill-oppożizzjoni li tgħidli ma nitkellimx u fil-li tgħidli biex inwieġeb il-mistoqsijiet. L-oppożizzjoni li fil-li titlaq il-barra mill-Parlament u fil-li tgħidilna li rridu nlaqqgħu il-Parlament b'urġenza u għadni ma fimx l-oppożizzjoni eżatt xi trid. Jien ħankompli nagħmel dak illi nemmen illi għandu isir. Ovvjament ħanoqgħod attent, il-familja Caruana Galizia qalet il-Prim Ministru għandu jieħu pass lura, m'għandix problemi li nieħu l-ebda pass lura li ma noqgħodx nagħmel pronunzjamenti dan ir-rigward. Imma ħankompli nagħmel dak li nemmen li huwa l-aħjar biex issir ġustizzja f'dan il-każ u biex niddefendi lill-istituzzjonijiet tagħna. Il-Prim Ministru saħaq li huwa se jibqa' Ffukat fit-tmexxija tal-pajjiż filwaqt li dan il-gvern se jkompli jaħdem biex iġib il-bidla li għandu l-mandat li jwettaq. Dan huwa gvern mandat bla preċedent li se jibqa' għaddej dan il-gvern għal-leġislatura kollha kemm hi. U huwa gvern illi ħajkompli jwettaq ir-riformi kbar illi għandu il-mandat biex jwettaq għal din il-leġislatura. Jien min-naħa tiegħi se nibqa' iffukat biex immexxi lil dan il-pajjiż, dan huwa dmiri mhuwiex li naqbad u nabdika, dmiri mhuwiex dak li naqbad u nħalli l-affarijiet għarrieħhom. Jien minix imwieled baħri tal-Bnazzi, jien baħri tal-Maltemp, bħalissa huwa żmien delikat ħafna u bħalissa jien nemmen li huwa dmiri illi lil dan il-pajjiż nagħtih it-tmexxija li fdali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.